Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili se jkun qed jagħti spinta oħra lil ġenerożità Maltija bit-tnedija uffiċjali tal-kalendarju l-ġdid tiegħu. B'kull ċenteżmu tal-profitti jmorru għall-Fondazzjoni tal-Malta Community Chest Fund. It-tnedija saret il-ġimgħa wara nofsinhar quddiem is-siġġa tal-Milied fil-Belt Valletta. Il-kalendarju li jsir kull sena juri x-xogħol professjonali u dedikazzjoni tal-ħaddiem operattivi tas-CPD u jibqa' fost l-aktar inizjattivi apprezzati li jaqdu servizz pubbliku mal-għotja fil-komunità. One News tkellem mal-uffiċjal tal-Protezzjoni Ċivili Anthony Pisani li saħaq li dan il-ġest nobli ilu jsir mill-2020 u li kull sena jikber fl-appoġġ u fl-impenn tal-komunità. Ritratti ta' azzjonijiet li jkunu ttieħdu waqt inċidenti vera, ovvjament l-apparat tagħna li aħna proud ħafna bih għaliex mingħajru ma nkunux nistgħu nagħmlu xejn. U affarijiet ta' waqt training li nkunu qegħdin nagħmlu. Ovvjament il-rquċuħ ġodda, iż-żgħażagħ tagħna li jkunu daħlu fid-dipartiment jiġu jieħdu l-okkażjoni biex nurruhom fuq il-kalendarju tagħna. Il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li jidhru fl-edizzjoni ta' din is-sena kienu preżenti għall firma tal-ewwel kopji u taw opportunità unika biex jitkellmu mal-pubbliku.